Manchester City u Arsenal it-tnejn li huma ssirtu għal kampjonat Premier Ingliż fl-istaġun li għadda. Il-ħadd dawn iż-żewġ timijiet se jilagħbu kontra xulxin fil-logħba inawgurali dik magħrufa bħala il-Community Shield. Dwar din il-logħba One News tkellem mal-ġurnalist sportiv Clinton Buħaġar. Partita tradizzjonali tal-Community Shield li ser tlaqqa lil Manchester City u Arsenal. Żewġ timijiet li matul l-istaġun li għadda ssiltu bil-kbir għal rep tal-kampjonat. Arsenal li għal żmien twil fil-uċċetta tal-klassifika, però eventualment Manchester City issuperawha mhux biss rebħu l-kampjonat, però rebħu treble il-kampjonat Premier Ingliż, l-FA Cup u anke il-UEFA Champions League. Buħaġar sostna li dawn iż-żewġ timijiet saħħu l-iskwadra tagħhom fis-suq ta' trasferimenti li għaddej bħalissa. Il-konfront ta' Charity Shield bejn Manchester City u Arsenal, forsi l-timijiet mhux ser ikunu fl-aqwa forma fiżika tagħhom għaliex il-kampjonat għadu ser jibda, però m'għandix dubju illi l-ispettaklu f'Wembley il-ħadd fil-5 ta' nofsinhar ser ikun kbir. Il-konfront bejn Manchester City u Arsenal żgur ser ikun xempju ta' dak li ser nkun qed nissistu għalih mill-ġimgħa d-dieħla l qudiem meta jibdew uffiċjalment il-kampjonat Premier Ingliż.